Għalkemm rapport tekniku ppreżentat fil-qorti mhuwiex kapaċi jistabbilixxi eżatt fejn kien l-eks Ministru Chris Cardona dakinhar li Daphne Caruana Galizia ħarġet l-iskandlu ta' Acapulco f'Jannar tal-2017, l-espert Keith Kutajjar jikkonferma illi l-mobile ta' Cardona immarka viċin ferm il-villaġġ ta' Velbert fejn hemm il-burdell. U qed jinsisti li biex jasal għal post eżatt għandu bżonn id-dejta ta' żewġ torrijiet tal-komunikazzjoni oħrajn. Din l-informazzjoni ħarġet hekk kif il-ġimgħa soktat l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Bil-informazzjoni miksuba sissa tindika li l-mobile ta' Chris Cardona seta' kien kemm f'Essen fejn saret il-konferenza kif ukoll fil-belt ta' Velbert fejn hemm il-burdell. Fil-fatt l-espert tal-IT qal li t-torri minn fejn inġibet l-informazzjoni qiegħed viċin Velbert xi 3 kilometri il barra minn Essen. Fil-qorti xed ukoll Ian Castillo, espert ieħor tal-IT li kien ilu jaħdem xogħol tekniku għal Daphne Caruana Galizia u tkellem dwar l-attakk li sar fuq il-blok ta' Caruana Galizia fil-11 ta' frar tal-2017. Attakk li seta' espona s-sorsi tagħha għaliex kien immirat u speċifiku u xi ħadd tagħmel ir-riċerka tiegħu sew biex kiseb l-informazzjoni li ried qabel sar l-attakk. Wara dan is-cyber attack hija kienet għamlet rapport il-Pulizija li Ian Castillo ddeskrivih bħala rapport tekniku ferm li jitratta s-sigurtà. Il-bqija ta' smigħ tal-inkjesta pubblika sar bil-magħluq, il-persuna li kellha tixed mingħajr preżenza tal-ġurnalisti mhijiex magħrufa u anke jekk tkun żvelata ma tistax tiġi imxandra. Din l-inkjesta pubblika hija mmexxija mill-imħallef irtirat Michael Mallija, l-eks prim imħallef Joe Sajt Policino u l-imħallef Abigail Lofaro, bl-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qegħdin jidhru għall-familja ta' Caruana Galizia. L-għan tal-inkjesta huwa li tistabilixxi jekk il-qtil ta' Caruana Galizia setax jiġi evitat u jekk l-istat bl-azzjonijiet jew in-nuqqasijiet tiegħu setax għen biex tinħoloq klima li fih l-assassinju seta' jseħħ.